Il-kap nazzjonista Bernard Gregg ħareġ jonqwa Jason Azzopardi u ddefendih fuq leaks mill-inkjesti fuq il-mezzi soċjali. Gregg ħareġ b'din il-diviża qawwija fil-konfront ta' dak li kien fost l-ewlenin li poġġew kap waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonista it-tlieta filgħodu. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet brabta mal-inkjesta Vitals u li fiha għal darb'oħra ħareġ kemm Gregg u mmexxi minn l-establishment nazzjonalista. Fil-fatt Gregg kemm hemm minn kollox biex jaħrab il-mistoqsija ta' One News, dik jeq iqis l-aġir ta' Jason Azzopardi li jippubblika mill-inkjesta bħala aġir aċċettabbli. Meta saru dawn il-leaks? Saħan sittra kompla mat-teatrin li kien għamel fil-festi tal-indipendenza biex iddevja mill-li wieġeb id-domanda li saritlu. Jekk jidhirlek illi Jason Azzopardi għamel xi ħaġa ħażina, nistiednek issa stess immorru għand il-Kummissarju tal-Pulizija. Sakemm fl-aħħar Gregg kellu joħroġ u jiddefendi lil Azzopardi billi sostna kif mhux minnu li Jason Azzopardi illi jkemm l-inkjesta. Dak li qed tallega taf illi mhux minnu. Madankollu fatt magħruf kif Jason Azzopardi fuq numru ta' xhur ftaħar u ta' indikazzjonijiet li kien jafx fiha l-inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Gabriella Vella, tantu hekk li għal numru ta' drabi li kien mill-inkjesta b'mod sfaċċat fuq il-medja soċjali.